Dan mhuwiex ġnien pubbliku, hekk iddikjara l-Ministru Ian Borg meta ġie mistoqsi minn Net News dwar l-isfreġju li sar f'Ħażebbuġ u li beda mingħajr ma ġew informati ir-residenti u l-Kunsill Lokali ta' Ħażebbuġ. Ma huwa xejn ġnien pubbliku kif anke kien hemm xi mezzi tax-xandir li jagħmlu referenza għalih. Xi ħaġa li diġà ġiet imgidba mill-persuna li kien jieħu ħsieb din iż-żona. Naqqatatini puplosija waħda s-siġar. Ħanitlifhem killa, affarijiet li inti ma għandekx taf ta' bniedem x'ħaj jiġri u x'ma jiġrix u għalfejn ħadd wassat triq. Ian Borg ġie mistoqsi wkoll għaliex il-Gvern baqa' għaddej bix-xogħol b'mod illegali. Jiena ma naqbilx illi intom qegħdin tgħidu li huwa proġett illegali, però naf li mhux ħan ikkonvinċikom jekk tridu tibqgħu sejħulu hekk għandkom kull dritt, però mhuwiex xogħlijiet illegali. Kien kmieni l-4 filgħodu meta r-raġel li kien jieħu ħsieb din iż-żona kien informat mill-ġirien li ħaddiema ta' Infrastructure Malta kienu se jqirdu għal kollox is-siġar li kien ilu jieħu ħsieb tant għoża għal 40 sena. Barra minn hekk twaqqgħu ħajt u kamra żgħira għax skont Infrastructure Malta dawn kienu mibnija illegalment. Madankollu fit-tweġiba l-istorja pubblikata f'netnews.com.mt Infrastructure Malta m'għamlet l-ebda referenza għal fatt li x-xogħol sar mingħajr il-permessi meħtieġa.